f'Novembru li għadda ġew f'pajjiżna kważi 175,000 turist fil-waqt li l jili reġistrati ammontaw għal aktar minn miljun u 200.000 lejl. Dan ħareġ minn ċifri publikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fej ħareġ kif dawn iċ-ċifri jisbqu sew iċ-ċifri tas-sentej ta' qabel. danek kif ma sena qabel id-differenza kienet ta' aktar minn 47,000 turist. Waqt li mal-2020 id differenza kienet ta' kważi 160.000 turist. Għawnek ħareċ li kważi 145.000 turist ġof pajizna fuq tala, fil-waqt li kważi 24.000 turist ġof fuq xol. Il-nefqa totali f-novembru li għadda kienet ta' aktar min 144 miljon euro, dan ifisser fissar ta' kważi 52 miljon euro skont dawn ċifri tal-NSO, ħareċu koll l-nefqa ta' turisti f'Malta kienet ta' aktar minn dik tal-2019, il-sena ta' qabel il-pandemija. Dan kif f'Novembru li għadda, in-nefqa kienet ta' kważi 8 miljun euro aktar min-nefqa ta' turisti f'Novembru tal-2019. Dan fil-waqt li anke il-medja ta' kemm nefqu turisti f'kull lejl kienet iżjed minn ta' tliet snin ta' qabel. Dan ekki Novembru li għadda, il-nefqa medja ta' kull lejl kienet ta' kważi 120 euro. Dan ifisser l-nefqa medja f'l-2016 -e kienet 7 euro inqas, metamqabbel ma' n-nefqa medja kull lejl f'Novembru li għadda. L-akbar għatta turisti, kien ta' dawk li għandhom bejn 25 u 44 sena fejn daw jammontaw għal aktar minn wieħed u turist wara dawn hemm dawk li għandhom 45 u 64 sena li joddu għal kważi 62.000 turist. Skont dawn iċ-ċifri f'Novembru l-akbar swieq kienu dawk mir renju Unit, l-Italja u Franza, hekk kif dawn jammontaw għal aktar minn 42%.